Daħal fi stadju avvanzat ix-xogħol ta' kostruzzjoni fuq ċentru f'Takandja li se joffri trattament speċjalizzat għal żgħażagħ li jkunu mirkuba mill-vizzju ta' droga jew li jkollhom problemi fl-imġiba tagħhom. Iċ-ċentru se jitmexxa minn Caritas Malta u se jilqa' fih madwar 20 żagħżugħ jew żagħżugħa. Id-direttur Entnigat spjega li dawn il-persuni li jirċievu trattament jistgħu jkunu residenti jew jmorru matul il-jum f'dan iċ-ċentru. Huwa ċentru speċjalizzat li ħal adolescenti li ħajkunu jistgħu jinqalgħu minn ambjenti li mhumiex tajbin għalihom jiġu magħna f'dan ċentru u anke adolescenti oħra li jistgħu jibqgħu fil-familji tagħhom imma għandhom bżonn dan l-intervent u jkunu magħna matul il-ġurnata. Saħaq ukoll li meta tinfetaħ is-sena d-dieħla din ir-residenza se toffri wkoll alternattiva għal qrati meta jiġu biex jagħtu pena li ma tinkludix sentenza fil-ħabs tal-jors fl-imtaħleb. Dan fil-waqt li se jibbenefikaw minn faċilitajiet mill-aqwa li jikkumplementa ma' trattament li jkunu jeħtieġu l-persuni bil-vizzi. Pitch, multipurpose pitch, sports area li hija fuq barra, area għall-agrikoltura u għall-pet therapy, ġifieri il-binja ħatkun qed tiġi tiswa fuq minn 3 miljuni. Gatt tirringrazzja lill-Gvern tal-inkariga lil Caritas minn dan il-proġett li fi kliem il-Ministru għas-Solidarità Soċjali Michael Falzon se jimli vojt fil-qasam soċjali. Din il-faċilità li jekk Alla jrid matul is-sena d-dieħla tkun qed topera. Timla biex ngħidlek vakum li kien hemm fidej jidħol il-qasam soċjali f'dik li hija riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga. Salhom il-ġurnata pajjiżna ma kellux ċentru illi huwa dedikat speċifikament għal minuri taħt 18-il sena għal dik li hija riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga. Dan iċ-ċentru jipprovdi purament hekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.